It-tifel dragun, l-ewwel fjamma. Kitba ta' Eriksa Voisin, illustrazzjonijiet ta' Kristel Kamprubi u adattament tal-Malti mill-Lena. Din l-edizzjoni bil-Malti ġiet ippubblikata minn Merlin Publishers Limited Malta. Kapitlu 3. Id-dell aħmar. Għaddew mill-bosk tas-siġar taċ-ċedru u l-betula. Qasmu xmara, segwew passaġġ dejjaq li kien iserreb minn ġo art miżruqa bis-siġar tal-prinjoli u mbagħad ġrew l-isfel, in-niżla tal-għolja tal-imqalqin. Ervael kellu rabja daqssiex fuqu kull ma kien igwadanja kienu biss 2 jew 3 metri aktar viċin ta' Lena. Kieku ma kinitx tant mimlija biha nnifisha daqshekk rasha jibsa u nkejjuża, forsi kienu jsiru ħbieb dawn it-tnejn, iżda hi kellha wisq difetti. F'daqqa waħda sura ħamranija twila niżlet mis-sema u waqfet b'kakofonija sieħa quddiem Lena. Kellha ġisem mimli, marki suwed u fuq il-quċċata tal-kranju xriniera mimlija xewk ippuntat. Id-draguna qalet ġwen ħajja u fetħet ħalqa. Rodli lura dak li hu tiegħi. Ipparalizzata bil-biża' Lena waqgħet fuq il-kopp tagħha. Għamel dak li qed tgħidlek id-draguna Lena, agħtiha lura l-bina. Ervael kien imsaħħar mill-ġmiel ta' din il-kreatura meraviljuża, dembha imżejjem minn ponot skuri, kien qisu ma jispiċċa qatt. Lena u bdiet. Kliem it-tifel u telqet lid-dragun żgħir li mar jiġri lejn ommu. Din laqgħetu bl-għaqa tal-sien u mbagħad dehret lejn it-tifla li kellha saqajja mwaħħlin mal-art. Dak li kellek f'rasek tagħmel kien kattiv. Qed inħossha l-kattiverja fik, tenniet id-draguna minn bejn snienha. Jien Lena bdiet tipprova ssib skuża iżda ma sabitx waħda. Tweġġagħhiex, għajjat Ervael u jersaq viċin bil-mod. Hi ma tafx li d-draguni huma seri prezzjużi u intafu dan? Staqsietu id-draguna. Iva, minn dejjem kont naf. Tajjeb, mela lilek sena ħilsek. Il-kreatura qabdet liż-żgħir tagħha bejn difreha. Fetħet ġwen ħajja u nqatet mill-art b'xi ftit metri. Mingħajr ma qalet ħarsitha minn fuq Lena. Iżda lilha le. Ħareġ magħha l-qalsien twil ta' fjamma. Ervael qabeż minn fejn kien u tajjar lil Lena mill-mira tal-fjamma. It-tnejn dgerbu l-bogħod mill-krater iddaħħalni mħaffer fl-art. Taf li stajt weġġajtni rrabjat Lena? Imbagħad intebħet b'dak li kienet għadha kif ħelset ħafif minnu u bdiet tolfoq. Wedni li m'int se tgħid lil ħadd dwar dan talbitu la darba kkalmat. Trid twedni li m'int tista' terġa' ssegwini hawn u tgħaddini biżmien. Lena kienet indeċiża li kien qed jitlob minnha ma kienx ftit. Dwar l-art mistagħdra għadna qabel, imma dwar il-bqija mhix ċerta. Ervael qabżitlu. Lena veru kienet tifla impossibbli. Qatt ma kienet se tinbidel. Kapitlu 5. Ervael
jissorpaża lilu nnifsu. Ir-rotta li kienet isserreb bejn is-siġar kienet wieqfa u mramla. Kienet rotta li tgħidlek l-aktar l-irkobtejn u l-bxiexen. Lena ma kinitx naqset il-pass ħarira, riedet tirbaħha. Hi dit-tellieqa akkosta kollox. Ervael kien qed javvanza gradwalment. Kien qed iħossu tajjeb, qalbu kienet qed tħabbat b'ritmu regolari, kemm iktar mis-soltu. Seta' jkompli jiġri hekk fit-tul sat-tarf ta' Organda. Kultant kien iħossu jitqanqal biex jitlaq iżda ħajtu kienet hawn f'dal-villaġġ, flimkien mal-ġenituri tiegħu li kienu tant jistinkaw biex ikollu edukazzjoni tajba. Jekk jirbaħ ommu tkun vera kburija bih, sħabu jresqulu meta qallhom b'turija ta' rispett kemm għar-regoli kif ukoll għall-osservaturi ta' mastru kodiċi. Bosta minnhom kienu ssopravalutaw is-saħħa tagħhom u kienu qed jitkaxkru qishom bebbux imżelġa bir-rawa f'ħalqhom u riġlejhom bla saħħa. Ervael laħaq l-għolja tal-immalqin 300 metru. Hi kienet għaddejja bil-siena barra. It-tela li kienet wieqfa sew kienet iebsa għall-muskoli tal-aktar qalbina, speċjalment il-muskoli tal-koxox. Kienu biss 200 metru l-bogħod minn xulxin meta lemħu l-bosk tenebrus. Kien bosk mimli siġar inkaxxati waħda mal-oħra fuq art montanjuża biex tgħaddi minnu kienet impriża perikoluża ħafna. Kien hemm wisq ferat ta' siġar baxxi u mawġin li kien diffiċli tevitahom. Lena ġabret biċċa zokk mejjed u żammitu sew f'idha. Ma rriditx iċċedi, issa kienet qiegħda fil-mira ta' Ervael. Tbissem xi-raħħa tant żmattata hija u titħabat. Ma kellix iktar saħħa. Ervael wasal saħdejha wara ftit spiċċaw bid-dritt xulxin. Min keb ma min keb. Lena rrifjutat li tħallih jaqlaħħa, baqgħet tirsisti iżda għalxejn. It-tifel tal-aħħar spinta u ħalliha warajh. Issa l-linja ta' tmiem kienet viċin u ma kien hemm l-ebda dubju dwar min kien se jkun ir-rebbieħ. F'mument ta' rabja Lena garat it-zokk fid-direzzjoni ta' Ervael li kien għaddej passi twal u ħfief. It-tarf tat-zokk inqabad bejn riġlejh u ħarbatlu r-ritmu. Sorpriż Ervael tila fil-bilanċ u waqa' rasu. Ħax kanatura ġmiela u ħalqu mtela trab. Lena approfittat ruħha minn dal-vantaġġ biex taqilgħu u tiġri lejn ir-rebħa. Mastru kodiċi ma kienx għadu jara tajjeb bħal dari u ma ntabaħx bit-zokk. Ħaseb li Ervael kien sempliċiment gerbeb f'riġlejh. Seta' biss jifirħilha lil Lena li aċċettat ir-rebħa modestament. Sirnat li Ervael kien għadu ma qamx minn fejn kien waqa' marret tgħinu jqum fuq saqajh. It-tifel aċċetta l-għajnuna tagħha filwaqt li qarras wiċċu. Ma setax jifhem x'kien ġara u wara kollox kien wisq muġuħ biex jipprova jagħmel sens minn l-misteru. Kien waqa' fuq it-zokk u tarf minnhom kien selaħ lu żaqqu. Il-qmies kienet imċabsa bi ftit demm.